Mil-ħitan tal-ġebel li tilaw mil-port il-kbir telat fejn il-kavallir u l-martri taw it-tmir min forti santirmu l-fjammi tal-kanun Valletta nkitbet fl-eternita bħala monument it-toroħ tal-blat antik imkisra mizmien taħt kallaris iktaraw dmuwa bla kliem San Ġwanna du jħares l-istejjer ta' kuraċ belt mibnija minn dawk li qatt ma ħarbu mill-battalja toħoda kontra l-baħar kontra kull mal-tempata fortizza u dar ġusta waħda onesta Valletta kuruna fil-Mediterran binta Malta soda u għatmataj passjoni ta' hitila u fejn l-istorja għada tajx l-ispirtu ta' ħajjex f'kull del taħt il-ħadid Valletta belt maluħa bis-sagrifiċċju gwardjana ta' dawl passat tal-port għalkemm jgħaddu s-sekli jinbidlu l-imperi ir-ruħ ta' Malta jidwi minn kull raġġ kull moment il-barrakka ta' fuq tħares lejn kull vapur l-innuħel li ma jitnesa f'ebda ħin nipeni dokku fit-torok dojok kullin fil-waqt li l-memorja u l-unur jmorru li l-ispirtu tal-Avalett li ta' jisem li l-belt l-apparelli fassala fortizza kontra destini l-belt il-best il-feriti imma zomm il-grazzja taħa f'kull pjazza knisja kull arkata u kull ġnien Isma' l-ħna li qed jisparixxu mill-bibil waqt li kulur jinbidlu fil-kunsilli u fil-poter żewġ naħat naqsu lill-belt jum wara jum bla tmiem Faħru l-ġebel imma ħallew in-nies taħt pressjoni belt mhix biss ħitan mingħajr in-nies tagħha tkellmu fuq progress iżda tniksfet bil-mod familji tal-belt imbuttati il-barra minn dawk li jafdaw Valletta kuruna fil-Mediterran binta Malta soda u għatmataj passjoni ta' hitila u fejn l-istorja għada tajx l-ispirtu ta' ħajjex f'kull del taħt il-ħadid Valletta belt maħluħa bis-sagrifiċċju gwardjana ta' dawl passat tal